Il-Partit Nazzjonalista baqa' partit ħaj, partit li qed jisma' u jaħdem biex iwettaq politika flimkien għal pajjiżna. Dan kien wieħed mill-messaġġi li tal-Viċi Kap għall-ħidma tal-Partit Robert Arrigo tul l-ewwel sezzjoni plenarja tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Serħu raskom mill-Partit Nazzjonalista. Huwa stieden l-attivisti kollha biex jaħdmu flimkien ma' tmexxija żewġ kampanji elettorali li jmiss li huma l-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali u l-elezzjoni għall Parlament Ewropew f'Mejju li ġej. Huwa qal il-Partit Nazzjonalista se jkun qiegħed imur f'kull dar ġo kull lokalità u raħal sabiex nikkonvinċu lil Partit Nazzjonalista huwa l-aħjar għażla għal Malta u Għawdex. Robert Arrigo sostna li akkost dak li ġie rappurtat fil-medja, il-Partit Nazzjonalista laqqa l-membri parlamentari tiegħu 18 il-darba fi 15 il-xahar. Din huwa frott il-ħidma tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Infakkar li l-elezzjoni li ġejja trid turi lil Maltin juru bil-vot tagħhom li l-Gvern qabeż il-linja l-ħamra. Il-Viċi Kap għall-ħidma fil-Partit qal il-Partit Nazzjonalista se jkun l-underdog fl-elezzjonijiet li ġejjin u għandna l-obbligu li nxammru l-kmiem u naħdmu biex inżommu t-tielet siġġu fil-Parlament Ewropew. Nistgħu nikkonfermaw it-tliet siġġijiet għall-Partit Nazzjonalista anke d-darba. Fl-iskors imqanqal u kandidu Robert Arrigo ammetta li l-politika tal-Partit Nazzjonalista tkun tassew politika għan-nies, politika li tħares l-interess ta' kull settur fosthom l-edukazzjoni, is-saħħa, s-sigurtà u l-ambjent. Il-kelma flimkien hija importanti Maltin u Għawċin li jridu l-pajjiż aħjar. Appella biex minn frott laqda naħdmu għal Malta u Għawdex. Fost oħrajn, appella biex il-poplu jivvota għal kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista. Għażlu il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista u votawlhom kollha. Robert Arrigo wetta appell biex dawk li patew taħt il-Gvern Laburista u li għadhom qed ibatu biex jiġu mal-Partit Nazzjonalista f'isem Malta. Lil dawk li l-Gvern ħallihom fir-riħ u twarbu ngħidulhom ejjew magħna. Lil dawk iż-żgħażagħ li jridu futur bla korruzzjoni ngħidulhom ejjew magħna. Lil dawk il-pensjonanti medda ngħidulhom ejjew magħna. Lil negozjanti li jridu level playing field bla korruzzjoni ngħidulhom ejjew magħna. Lil ħaddiema l-impjiegi aħjar ngħidulhom ejjew magħna. Bekk ir-rebħa tkun ta' Malta u aħna nkunu żguri li nkunu gvern alternattiv. Għal-Partit Nazzjonalista in-nies jiġu l-ewwel. Il-Partit Nazzjonalista huwa tan-nies u se jibqa' jkun tan-nies u se jibqa' jaħdem flimkien għal pajjiżna. Sostna dan Robert Arrigo.